Mis-sena akademika li jmiss, l-istudenti li ser ikunu fit-tielet sena sekondarja ser ikollhom għażla aktar wiesa ta' suġġetti x'jistudjaw sabiex iħejju rwieħhom għall-karriera futura tagħhom. Bħalissa qed tittella l-Fera Nazzjonali Choice of Subjects f'lukanda ewlenija fil-Furjana. Waqt din il-fiera, l-istudenti ser ikollhom l-opportunità li jiskopru f'aktar dettall is-suġġetti li ser jiġu malma mis-sena akademika li jmiss mingħand l-esperti fil-qasam. Is-suġġetti l-ġodda huma l-midja, ix-xahar, is-sbuħija, il-ħjata, il-moda u n-negozju. Għall-ewwel darba, is-sistema edukattiva f'Malta ser tintroduċi 9 suġġetti applikati fosthom l-agrikoltura, l-ospitalità, is-saħħa u l-kura soċjali, fejn dawn l-istudenti ser ikollhom l-opportunità li jipprattikaw dwar dak li jkunu qegħdin jitgħallmu dwaru. Dwar dan, One News tkellem ma' Christine Refalo, għallima ta' Applied Retail fil-Kulleġġ San Benedittu. Bis-sena d-dieħla se jkollhom iktar opportunitajiet għax hemm iktar suġġetti. Ir-retail huwa wieħed minnhom fejn l-istudent se jistudja u jitgħallem anke hands-on bil-prattika kif jieħu ħsieb ħanut. Ħajjitgħallem kif il-qudiem jekk irid jista' jiftaħ il-ħanut tiegħu wkoll. F'din il-fira tkellimna mal-istudenti tal-Kulleġġ Santa Margherita f'Bormla fejn qasmu magħna l-ħsibijiet tagħhom dwar din il-fira. Fosthom sibna min diġà jaf xi jrid u jixtieq jilħaq avukat jew notar, tabib jew technician u min sab din l-attività bħala waħda utili sabiex jara l-imtriq ser jaqbad. Biex nażel għall-karriera tal-futur tiegħi. Għajnuni ħafna biex inkun naf nażel għall-karriera tiegħi u għall-futur. Il-fira għajnitni biex nwieġeb il-mistoqsijiet li kelli u għajnitni ħafna biex nkun naf li x'ħanażel. Nesplora aktar informazzjoni fuq suġġetti ħalli għall-karriera tiegħi nkun naf x'se nażel sew. Tajni iktar biex nażel, biex insib għażla li iktar toġob lili. Nixtieq nażel affarijiet ta' teknoloġija b'semi computing u IT. Jisom ħafna mill-suġġetti għenuni biex insisom biex iktar jgħinuni biex għażla tiegħi. Nixtieq insir perit jew designer. Għenitni biex nara xered sir meta nikber. Nażel suġġetti li għandi bżonn jien ħalli kolli xogħol li rrid jien l-ikber. Din il-fiera ser tibqa' għaddejja sas-Sibt li ġej fejn il-ġenituri huma mistiedna li jattendu ma' wliedhom bil-għam li jgħinuhom fid-deċiżjoni tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.